bit tnejn sa' s-sebt l-ewel minibus li ser tamal il-rotta interna tal-belt ser tibda t opera ta fil 26 ta' fil-ħodu. il minibuses ser ikunu disponibli kull nofsija sa' 1110 11 ta' fil -axia. fil waqt li l-ħat l-ewel minibus tibda fil 610 ta' fil-ħodu u s-servizzi opera kull sija sa' u ta' fil Il-prezz għal dan is servizz ser ikun l-istess bħal tal-karozzi tal-linji l-oħra normali. Jiġifieri tista' tixtri biljetta sa tejn ta' ġurnata, ta' seba' tim ta' 30 ġurnata jew inkella għal design ġurnata. Ir-rotta 133 ser tgħaddi minn dawn it-toroq triq San Paul lejn triq l-Arċis of minn qudiem il-palazz ta' Gran imbat minn triq ir-Repubblika l-isfel lejn San Tirmu, tikser lejn ix-Xelluk lejn triq il-Fontana u imbagħad tmur lejn it-toroq ta' San Bastian u Mar Samxet biex fl-aħħar terġet terġa' titħol fil-belt minn triq San Mark. il minibast twila kważi 7 metri ser tkun aċċessibbli wkoll għal nies li jużaw il-wheelchairs u batax il persuna 14 er bil-eda u 3 jistawju juqodu bil-wiqfa. Il-Ministru ta' Trasport u Stingat ħabbar li service tal Park andright Ride ta' l-Bajda ser jgħala għada fis s ta' wara nofsinar u ser jibqa malu sal-ħad fil-odu sa' jibdew joperaw il karozzi tal-linja tal-arriva.